Mibnija fl-1656 u magħrufa bħala l-Knisja bi 3 kampnari, il-parroċċa dedikata lil Santa Marija fil-Gudja issa seżżanżan id-dawl ta' wieħed mill-kampnari tagħha. Dan kien ilu ma jixel 30 sena. Kien ġie restawrat fl-2006 wara li fl-aħħar gwerra intlaqat mill-bombi tal-għadu. Il-pjanta ta' dan il-kampnar hija partikolari, saret mill-perit William Baker, Protestant. Imbena għalih u jiddistingwi ruħu minħabba li huwa ola mill-kopla tal-istess knisja. Jonathan Farrugia, il-volontier li ħassib l-armar tad-dawl, qal li ma dan il-kampnar biss hemm total ta' kważi 1000 bozza. Dew jinħadmu l-fustuni, l-listi u l-affarijiet neċessarji li kien hemm bżonn għalih u għal-ħabta ta' 9 Ġunju bdejna nwaħħlu l-listi u d-dawl biex għal-bidu tal-kwindiċina ikun mixawl. Ma' TVM News, ir-riċerkatur Bertram Portelli stqar li bejn it-3 kampnari dan biss għandu element ta' kampnar Ingliż. Spjega kif oriġinarjament kellu jinbena fuq biċċa art pubblika maqtuħ minn max-xelluk tal-Knisja. Waħda mill-kondizzjonijiet biex jinbena dal-kampnar kienet li l-kampnar ma setax jinbena jmiss mal-Knisja. Minħabba ovvjament li l-Knisja fil-pjanta oriġinali qatt ma kienet maħsuba l tieħu pis ta' binja oħra magħha. Il-kampnar li jsibuh bħala il-kampnar il-qadim huwa għoli 120 pied u 12 il-kolonna tiegħu jirrappreżentaw it-12 l-Apostlu.